Waqt intervista ma' tliet ġurnalisti indipendenti, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem fost oħrajn dwar il-miżura li tħabbret fil-baġit għal din is-sena. Dik tal-ġims bxejn għal 6 xhur li se jibbenefikaw minna żgħażagħ li twildu bejn l-2005 u l-2007. Il-Prim Ministru ħabbar kif l-aħħar jiem infetħu l-applikazzjonijiet tas-sidin tal-ġims interessati biex jieħdu semm. Dr. Abela tenna li l-sib waraja u li jiġi promoss stil ta' ħajja aktar san kemm mill-aspett ta' saħħa mentali kif ukoll b'kultura ta' nutrizzjoni tajba. Kull min huwa sit ta' ġim jista' jipparteċipa f'din l-iskema, għandi nifhem li se jagħmlu għal maġġoranza assoluta jekk mhux kollha, infetaħ il-proċess li bih japplikaw, once li jingħalaq dak il-proċess tal-applikazzjoni u s-sistema allura tiġi in place, u mbagħad l-individwu ikun jista' jmur u japplika ġifier dawk għalissa li twildu fl-2005, 2006 u 2007 u ikollhom il-membership tagħhom għal 6 xhur illi tkun imħallsa kollha mill-gvern. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-Malta Labour Migration Policy, politika li qabel kollox tipproteġi drittijiet tal-ħaddiem u taħseb fost l-oħrajn li l-ewwel opportunitajiet jingħataw lil Maltin u Lawċin. Fir-rigward tal-inizjattiva bejn il-Gvern u l-Privat b'investiment ta' 14 miljun euro biex titnaqqas l-istennija fl-Isptar Mater Dei, il-Prim Ministru qal li fl-aħħar mill-aħħar il-pazjent għandu jerbaħ anke fi sfond tad-diskussjonijiet li għaddejjin mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM. Nifhem, imma mbagħad ma nħallux ċerta issues li huma żgħar, jew relattivament żgħar, ta' diskussjoni li jistgħu jqumu jippreġudikaw is-saħħa tal-pazjent u determinat li waslu din ir-riforma xi hija mit-tajjeb. Aw għandna ħafna nersi se jgħidu nisma' ejja jagħmlu għax tajba s-sistema tal-outsourcing. Jiġifieri naħseb hemmhekk ukoll importanti li nibqgħu mexjin u perswas ukoll li mal-mam kapaċi naslu madwar il-mejn. Dr. Abela temm messaġġ b'saħħtu dwar il-Viżjoni Malta 2050 li se tkun qed tiġbor flimkien kull settur f'pajjiżna b'viżjoni holistika għal Malta aktar ta' kwalità. Il-qalba ambjentali, il-qalba diġitali u l-Malta Vision taqqad daw kollha flimkien u tgħidilna fejn iridu mmorru. Grazzi lill poplu għax fuq kollox din hija viżjoni ta' poplu, għandna waħda mill-aqwa ditti internazzjonali li speċjalizzata fuq da xogħol għamlitu għal pajjiżi oħra ingaġġajnija biex ittina l-aqwa prodottu, naħseb li fix-xhur li ġejjin se nkunu nistgħu nofru xi ħaġa li dan il-poplu verament jixraqlu.